Il-Melite Civitas Romana huwa proġett estensiv ta' skaf li qed jiġi dirett minn Heritage Malta bisħab barranin mill-Amerika u mill-Awstralja sabiex jiġu investigati l-fdalijiet ta' madwar id-Domus Romana li tinsab fil-limiti tal-imdina. Dan il-proġett ilu li beda mill-2018, però x-xogħol effettiv fuq is-sit beda madwar l-2019 u l-2020 sensiela ta' surveys u mbagħad 4 snin skavi li qed isiru kull sajf biex ninvestigaw l-ewwel nett x'ħallew l-iskavi ta' qabilna, dik li ngħidula l-arkeoloġija tal-arkeoloġija. X'ħalla Karwana fl-1881 meta instabu l-ewwel darba l-fdalijiet, però wkoll x'ħalla warajh żammit li skava hekk bejn l-1920 u l-1925. Dan is-sit arkeoloġiku kien instab kombinazzjoni fl-1881 meta ħaddiema tal-gvern kienu qed ħawlu xi siġar biex isiru l-ġonna li llum nafuhom bħala Howard Gardens. Minn dak iż-żmien law, din iż-żona ma waqfitx tissorprendi l-arkeologi bis-sejbiet. Il-proġett għamel passi kbar ħafna fejn sibna t-trinek li ħalla żammit, sibna xi saffi li ħalla warajh Karwana u li għalhekk huma importantissimi għalina għax nistgħu nifhmu aħjar dak li kienet jiddeskrivi u dak li kienet juża biex jiddata din id-dar, però anke kif ukoll stratigrafija mhux minsusa minn żmien żammit. Li biha permezz tagħha nistgħu finalment nagħtu data aktar xjentifika għal dak li kienet jirreferi għalih żammit u kif kienet jinterpretah żammit bejn l-1920 u l-1925. L-iskavi arkeoloġiċi li saru s'issa f'partijiet differenti ta' dan is-sit juru li dan kien jintuża sa mill-preistorja għal żmien medjevali, meta mbagħad fuq il-fdalijiet ta' djar Rumani li kienu diġà ġarfu tpoġġa ċimiterju Musulman b'iktar minn 300 qabar. Fost il-fdalijiet u l-iskoperti l-iktar interessanti għandna xi joqbra Musulmani li s'issa laqat ma ġew skavati u għadhom ma ġew skavati sal-lum, però għandna wkoll ammont kbir ta' artefatti, inkluż artefatti prezzjużi ġejjin minn barra, uħud minnhom pjuttost rari fil-kuntest tal-Mediterran, bħal platti pitra, ċeramika li ġejja kemm mill-Afrika ta' fuq kemm mill-Italja ċentrali speċjalment, però anki frammenti ta' statwetti li ovvjament qed jagħtu dawl iktar qawwi fuq l-interpretazzjoni tagħna ta' din iż-żona. Instab ukoll bir li ntradam bl-affarijiet f'dak iż-żmien stess, jiġifieri bir li ġie abbandunat u kien jintuża bħala miżbla. U dan għalina huwa teżor għax bir once li ntradam normalment ma jerġax jitnies. U fil-fatt minn hemmhekk ħarġu għexieren ta' lampi sħaħ, splenguni tax-xar, statwetti, platti, ċeramika, buqari. Għalkemm il-proġett huwa ammirat madwar id-Domus Romana, qed jiġu skavati wkoll il-periferiji tagħha. Ta' min isemmi li 8 snin wara l-instab dan is-sit, l-awtoritajiet Ingliżi ddeċidew li qattaw parti minn din l-art lejn it-tramuntana sabiex jibnu triq li twassal għall-istazzjon tal-ferrovija. Għalhekk l-iskavi bħalissa qed jikkonċentraw fil-ġnien ta' quddiem id-Domus li ġie skavat parzjalment minn żammit, fil-fdalijiet ta' wara, però diġà bdejna nimirħu f'artijiet oħra li huma ta' Heritage Malta mad-dawra, fosthom dik li nsejħula Area 3 li hija lilin wara l-ħajt tal-boundary tas-sit tagħna, però eventwalment l-iskaf ħajkompli wkoll in-naħa l-oħra tat-triq tal-istazzjon li kienet tqattat ġo s-sit lejn l-aħħar tas-seklu 19 fejn hemmhekk hemm artijiet ukoll ta' Heritage Malta li jridu jiġu investigati bil-possibilità li jinstabu f'dalijiet pjuttost estensivi. Skaf arkeoloġiku mhux biss itħaffir innifsu, jinkludi wkoll ħafna studju li jsir qabel u wara l-iskaf biex jiġi analizzat dak li nstab. Normalment nikkalkulaw li għal kull ġimgħa ta' skaf fuq is-sit għandna madwar sena ġo laboratorju biex nagħlqu l-affarijiet kollha li nqalgħu bħala dokumentazzjoni bħala artefatti minn dak l-iskaf. Ġifieri tistgħu timmaġinaw wara 4 snin, 3 ġimgħat fis-sena diġà qed naqdu iktar minn 10 snin kważi post excavation.
Infatti dis-sena ġie deċiż li ma jsirux skavi ħalli jibda jiġi proċessat dak li nstab s'issa. Fl-aħħar mill-aħħar, id-disseminazzjoni tad-data hija l-għan aħħari ta' proġett bħal dan. Ġifieri wara li jkun lesta dal-proċess, nkunu nistgħu nibdew noħorġu d-data u l-informazzjoni kemm għall-ispeċjalisti, għall-arkeologi, però anki għall-pubbliku.